Kull proġett li nibdew inlestuh fil-ħin u skont il-budget ippjanat. Din hija l-mera li rridu għas-snin li ġejjin. Sostna dan il-Prim Ministru Robert Abela waqt intervista politika li matula kompla jispjega l-viżjoni tal-Gvern għas-settur tat-trasport f'pajjiżna fit-tmiem ġimgħa li matula ġie inawgurat l-akbar proġett infrastrutturali f'Malta. Qegħdin naraw l-ewwel dan il-proġett bħala wieħed minn sensiela. Dan mhux proġett iżolat, dan huwa proġett li jaqgħad miegħu il-proġett tar-roundabout ta' Santa Lucia, mbagħad għandek il-proġett li ieħor li bħalissa miexi b'ritmu tajjeb tal-roundabout ta' fejn l-ajruport. Insemmi l-Kappara Junction ukoll proġett li għamel differenza enormi. Insemmi wkoll is-Central Link proġett ieħor li qegħdin naraw l-effiċjenza tiegħu kif hija mixja. Il-Prim Ministru semma legat li kien ħalla Gvern Nazzjonalista f'dan is-settur tant importanti għal pajjiż, kif ukoll il-kumment ta' Manuel Delija li qabbel il-proġett tal-Junction tal-Marsa ma' Spaghetti Junction. Ngħid kien kumment ironiku dan. Kien kumment li kważi laqqas tistennih minn min il-viżjoni tiegħu tat-trasport f'pajjiżna kellha żewġ karatteristiċi. Buses, trasport pubbliku, li ma kienux jgħaddu mit-toroq. Tieni karatteristika mbagħad taf x'kienet ħalli n-nies ma jinsewx li dal-buses kienu jinħarqu. Il-Prim Ministru fakkar ukoll kif Gvern Laburista investa bisħieħ fit-trasport pubbliku u kull sena aktar nies qed jibbenefikaw minn servizz ta' trasport pubbliku b'xejn. Il-Prim Ministru refera wkoll għal proġett massiġġ ieħor li se jagħti ġdid lill-poplu li jgħix mad-dawra tal-Port il-Kbir. Il-proġett ta' Shore to Ship, investiment ieħor ta' 70 miljun euro, se jwassal biex il-bastimenti li jisorġu fil-port ikun jistgħu jitfu l-magni u jieħdu l-enerġija dirett mill-art. Mill-ġdid differenza fil-kwalità tal-ħajja tan-nies. X'inhi l-problema? Li inti għandek bastimenti li jorbtu fil-port tagħna imma li biex ikunu jistgħu jaħdmu iħallu l-magni u l-generators għaddejjin il-ħin kollu. Inkonvenjent għan-nies bil-istorbju u iżjed emissjonijiet. U se nkunu qegħdin nagħmlu hemmhekk dan il-proġett ambizzjuż ieħor li inti l-kurrent biex ikun jista' jitħaddem dak il-bastiment jittieħed minn fuq l-art is-sistema mod sempliċi ta' shore power hemmhekk. Waqt l-intervista tkellem is-Sindku tal-Marsa li refera l-numru ta' proġetti oħra li benefika u se jkun qed jibbenefika minnhom il-poplu tan-nofsinhar ta' Malta li taħt Gvern Nazzjonalista fi kliemu kien minsi. Aħna kellna problema fil-lokal u anke fin-naħa isfel ta' Malta li l-affarijiet ħżiena fil-pajjiż kienu mitfuqajn fin-naħa tagħna. Hemm ħafna xogħol xi jsir, proġetti kbar li qed jitħabbru se jieħu żmien għaliex dan mhux se tirranġa problema fejn konna spiċċajna niddejja ngħidha mija l-verità. Fejn naħa isfel kien spiċċaj dumping site ta' Malta u bil-mod qed nieħdu n-nif ġdid.